bax bil-kem nara ġew il-bib magħluq naf li moħbija sew għas-sakemm tinsab hawnhekk xejn mhu se jbeżżani. Il-bambi mbatek mingħajrek minn xejn Lajjata barraj tarrax il-widnejn għas-sakemm tinsab hawnhekk ħadd ma jinkwetani. Sibi fil-kabur tal-kċina qatt ma telaq minn ħdejja qatt ma kellimni bil-erra qatt ma sakkarni fil-kamra. It-tfal l-iskola ma nsemmulhom xejn dan is-sigriet jibqa' bejnietna tnejn għas-sakemm tibqa' hawnhekk xejn ma jkun jonqosni. Jekk hawn l-istorbju toqgħod tagħti każ is-sala hawn jien tagħtilu ġieħ ta' ras għas-sakemm nibqgħu flimkien ħadd mhu se jweġġana. Sibi fil-kabur tal-kċina qatt ma telaq minn ħdejja qatt ma kellimni bil-erra qatt ma sakkarni fil-kamra. Sibi fil-kabur tal-kċina qed jgħidu li mhuwiex vera qed jgħidu li immaġinajtu biss jiena naħlef li rajtu.